L-irħam huwa wieħed mill-eqdem materjali li jintuża għall-art, però kemmu ekoloġiku l-irħam. U għalhekk illum ħdejja għandi lil Joseph li tista' tgħid twielet fl-irħam. Jo, jien nixtieq li nagħmlu naqra test illum fuq l-irħam. Jien nistaqsi kun tuġibni tajjeb għalej? Tajjeb, laqna. Joseph, l-irħam la darba diġà twieħel, tkun tista' taqla' u terġa' tuża x'imkien ieħor eżempju? Ifhem mela bħala irħam dement li jkun imwaħħal bis-sena skont is-sena kif jitlob ix-xogħol. U taqilgħu bis-sena. Tista taqilgħu u salvah, ħan sejħolu hekk, però ovvjament irid ikollok id-dimensions għalih għax l-irħam wans li taqta' u inti ħa taqta' għad-dimensions li għandek bżonn. Ġifieri naturalment inti trid ikollok fejn tirreplejsjah u tkun tista' terġa' tużah. L-irħam Malta ma jinstabx, kif jasal hawnhekk, x'inhi l-proċedura? Mela, prattikament l-irħam huwa ġett naturali, allura jinstab fil-muntanji li qegħdin barra Malta, ovvjament hawn Malta m'għandniex muntanji. Imma biex in-nies ikunu jifhmu aħjar qishek qed tara barriera li hawn Malta jqattaw il-ġebel minnha u l-blat, imma ovvjament barra minn Malta jinstab il-famuż irħam u granit. Issa ovvjament hemm proċess. Once li jinqata' mill-barriera, mbagħad imur ġo fabrika fejn ikunu jistgħu jaħdmu l-folji. Fejn hemmhekk il-blokka nistgħu nsejħulha li slajsjawa bħal meta inti għandek ħobża tgħidu għat-taħħieli. Ovvjament, il-proċess tal-irħam huwa ħafna itwal, huwa xi tittaqta' u mbagħad tittieħ ir-reżin, tagħmilu n-nett minn wara biex tinfurzah iktar, jintorok, u mbagħad ikun hemm il-proċess tal-containers fejn jitqabba u b'hekk jixxippjawh għal pajjiżna fuq il-vapuri. Ġo, bħala materjal l-irħam tossiku? Bħala materjal li hemm mhuwiex tossiku għax huwa oġġett naturali. Alright, u x'maintenance għandu bżonn? Ifimni hija saċ diment li l-materjal qiegħed ġewwa, ħansejħulu ġewwa għax il-materjal ikun polished sewwa. Bħala maintenance saċ m'għandek bżonn xejn kemm taħslu bl-ilma u l-bija m'għandekx problemi ta' xejn. Ovvjament jekk ikun barra espost barra jaf jimmaterjalek naqra. Jiġifieri wara kultant żmien tista' tieħ waħda polixjatura ħafifa u jerġa' jiġi daqsik kieku ġdid. Jiġifieri vera sempliċi biex tieħu ħsiebu anke jekk ikun barra. Kemm għandha servi jekk xi ħadd tagħmel irħam għad-dar, kemm għandha servi? Idealment prattikament tista' tgħid għandek għal omrok bħala materjal. Issa ovvjament jiddependi jekk ikun hemm elementi bħal meta aħna ngħidu eżempju tkun ground floor jkun hemm l-umdità. Hemmhekk f'dak il-każ jaf il-lifetime tiegħu ma jkunx daqsja kbira, però dejjem għandek 15-20 years. Alright, ġifieri dum ħafna ħafna snin.